Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-opożizzjoni Simon Busuttil m'għandu l-ebda ideat fir-rigward tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Maħkum il-paniku l-kap Nazzjonalista Simon Busuttil m'għandux ideat u ma jridx li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment jirnexxi. Għal-bosta drabi l-kap tal-opożizzjoni stess saħansitra ta' verżjonijiet li jkontradixxu lil xulxin. Fl-istess nifs li Simon Busuttil kienet jgħid li dan il-gvern ma tax widen biżżejjed, qal ukoll li n-negozjati bejn gvern u oppożizzjoni kienu jinsabu viċin li jinstab qbil. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni għadu ma femx li bsaten fir-roti li qed jagħmel biex jipprova jtellef il-programm ta' ċittadinanza mhux qiegħed jagħmilhom lill-gvern iżda lill-pajjiż kollu. Dan għamlu saħansitra anke fuq midja internazzjonali fejn uża dak li kien hemm miktub fil-ġurnali biex ikompli jirredikola l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Giornale francese, offerta speciale, diventa maltese, scandalo Malta, 650.000 euro per farsi il passaporto europeo. Malta una magnet calamita per la mafia. Minkejja dan, il-Gvern huwa kommess li permess tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment kif infassal mill-ġdid mal-korpi kostitwiti ser imexxi l quddiem lil pajjiżna li jitlu b'mod dirett fond għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali iżda wkoll b'investimenti oħra f'bonds u proprjetà.